73% mill-persuni li tfaċċaw irreġistrati fuq binja tal-housing fis-Siġġiewi li sa issa mhux abitabbli ġej minn 3 lokalitajiet li jaqgħu fid-distrett tal-Ministru Rodrigue Galdes illi kombinazzjoni jiġi il-Ministru Laburista responsabbli mill-akkomodazzjoni soċjali u affordabbli. Dan ġie żvelat fil-Gazzetta tal-Ħadd tal-Motu Today wara li l-Partit Nazzjonalista fetaħ rikors fil-qorti sabiex jiġi rivedut ir-reġistru elettorali. Fl-artiklu fuq din il-Gazzetta Indipendenti ġie spjegat illi inevitabilment hemm suspett serju illi dawn il-votanti kellhom l-indirizz fuq il-karta tal-identità tagħhom trasferit fuq din il-binja ftit tal-ġimgħat biss qabel l-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju. Mhux tal-li hekk tal-liġi flat dwar l-elezzjonijiet ġenerali kapitlu 354 paragrafu numru 22 tajt li min ikollu liet li jiġi rreġistrat għal vot għandu jiġi biss reġistrat fid-distrett u bl-indirizz li fih huwa soltu jgħammar, ċoe fejn jgħix. Laqstant il-Gazzetta enfasizzat il-fatt illi kif jiġdu numru ta' ritrattu filmati dawn ir-residenzi preżentament mhux abitabbli u kombinazzjoni fil-maġġoranza tagħhom jiġu minn 3 lokalitajiet fid-distretti li kontesta Galdes, dawk li huma Ħallqormi, Ħalluqa u Siġġiewi. 19 persuna jkunu mis-Siġġiewi stess, 5 jkunu minn Ħalluqa u 48 persuna kważi nofshom minn Ħallqormi. Ġie spjegat illi l-ebda votant ma kienu irreġistrati fil-binja fi Triq L-Imdina sal-aħħar ġurnata ta' Marzu, meta oriġinarjament kien ippubblikat ir-reġistru kif isir kull sena. Iżda minkejja dan fl-20 ta' April meta ġie mitlub ir-reġistru għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u għall-Parlament Ewropew tfaċċaw 99 persuna fuq din il-binja. Dan kollu minkejja li din il-binja tal-housing lanqas hija abitabbli u għalhekk m'hemm ħadd illi bħalissa joqgħod hemm kif il-binja lanqas għandha elettriku provvista tal-ilma dan fil-waqt li x-xogħlijiet fuq din il-binja għadhom għaddejjin ġmielhom. Intant, il-Ministeru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli qed jiġħad għall-aġir u minkejja l-filmati u diversi xhieda intqal li l-appartamenti mhumiex f'xell form. Din is-sitwazzjoni hija waħda illi skont il-Malta Today tindika li l-Partit Laburista qed jipprova jżomm kontroll tal-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi b'kull mezz possibbli. Bil-Ministru Rodrigue Galdes jibqa' ma jikkummentax dwar dan iċ-ċaqliq minkejja tentattivi tal-Gazzetta biex ikellmuh.